Il-Partit Nazzjonalista qed iħaddem skemm oħra ta' finanzjament illegali u din id-darba qed jiffroda lill-istituzzjonijiet Ewropej. Investigazzjoni esklusiva tal-Gazzetta Kulħadd li l-ħadd kien żvelat biss parti minnha tikxef kif il-membri parlamentari Ewropej qegħdin jużaw spazji fid-Dar Ċentrali u jħallsu għalihom minn flus li l-Parlament Ewropew jgħaddilhom għal anijiet oħra. Il-Partit Nazzjonalista għandu 3 membri tal-Parlament Ewropew li biex iħaddmu din l-iskema qed jużaw parti minn 4,299 euro li għandhom fix-xahar biex suppost jamministraw uffiċċju fil-kostitwenza. Bejnietom iktar minn 12,000 euro. B'hekk il-Partit Nazzjonalista ta' Simon Busuttil qed idaħħal kemxa tajba. Kemxa tajba li qed issir bi frodi bla preċedent minn partit politiku Malti. Għax din hi xi ħaġa li l-partiti politiċi ma jistgħux jagħmlu b'fondi tal-Parlament Ewropew u meta nqabdet tiġri minn membri parlamentari Ewropej oħra f'pajjiżi oħra ittieħdu passi drastiċi. Saħansitra kienet involuta l-Pulizija u ħarġet il-kundanna ta' istituzzjonijiet internazzjonali fosthom Transparency International. Iżda kif qed taħdem l-iskema ta' frodi tal-Partit Nazzjonalista? Bħala parti mill-iskema mħaddma bl-approvazzjoni ta' Simon Busuttil, David Casa, Teris Komodini Kakija u Roberta Mezzola m'għandhomx uffiċini fil-lokalitajiet, iżda huma kkonċentrati għal kollox fid-Dar Ċentrali. B'hekk il-ħaddiema tagħhom f'Malta jirrapportaw għax-xogħol f'tal-pjetà. Bħala parti mill-iskema mħaddma li l-kulħadd għandha dettalji preċiżi tagħha, il-Partit Nazzjonalista idaħħal eluf kbar ta' fondi Ewropej kull sena li juża għal skopijiet speċifiċi. Nafu biċ-ċert li l-fondi għal dawn l-uffiċini qed jittieħdu minn dawk li jissejħu General Expenditure Allowance. Flus sostanzjali maħsuba biex membri parlamentari Ewropej jużawhom biex imexxu uffiċċju bħal bkirijiet, kontijiet tad-dawl u stationery fost oħrajn. Ir-regoli tal-Parlament Ewropew dwar il-General Expenditure Allowance jgħidu b'mod ċar li japplikaw artiklu 7 u 8 li jirregolaw il-partiti politiċi. B'mod ċar ħafna artiklu 7 ta' wieħed mid-dokumenti li jirregolaw dawn il-flejjes jgħid hekk. Il-finanzjament tal-partiti politiċi f'livell Ewropew mill-Baġit Ġenerali tal-Unjoni Ewropea u minn kull sors ieħor ma jistax jintuża biex jiffinanzja b'mod dirett jew indirett il-finanzjament ta' partiti politiċi oħra, b'mod partikolari partiti politiċi nazzjonali li għandhom ikunu gvernati minn regoli nazzjonali, jgħidu b'mod ċar ir-regoli. Iżda dan mhux iżolat. Hemm ukoll artiklu 8 tal-istess dokument u dan jgħid li l-flus li jaslu mill-Baġit Ġenerali tal-Unjoni Ewropea għandhom jintużaw biss għall-ispiża skont kif stabbilit mir-regoli Ewropej. Dawn mhumiex l-uniċi regoli stretti dwar dan. Artiklu 62 tal-Istatut tal-Membri tal-Parlament Ewropew jgħid b'mod ċar li l-ebda fondi minn tal-membri m'għandhom jintużaw għal donazzjonijiet ta' natura politika u grupp fuq livell nazzjonali jew Ewropew. Din l-investigazzjoni hija mifruxa iktar minn hekk u l-Gazzetta Kulħadd irrapportat li għandha fida dokumenti li jikkonfermaw il-ksur ta' regoli ċari tal-Parlament Ewropew bħalma għandha konfermi ċari wkoll ta' kif jirrapportaw għax-xogħol fid-Dar Ċentrali il-ħaddiema tal-MEPs. Din hija t-tielet skema ta' finanzjament dubjuża li qed jinkixef li jħaddem il-Partit Nazzjonalista. L-ewwel waħda kienet l-iskema ċeduli.